F'xar ir-rata ta' inflazzjoni ta' pajjiżna niżlet b'aktar minn 9%. Dan ħareġ minn ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO fejn ħareġ li r-rata ta' inflazzjoni fix-xahar ta' Lulju kienet ta' 5.6%. Dan fil-waqt li xahar qabel ir-rata ta' inflazzjoni kienet ta' 6.2%. B'dan ifisser li f'xahar wieħed din ir-rata tal-għoli tal-ħajja niżlet b'0.6%. Iċ-ċifri tal-NSO juru li f'Lulju għal xahar ieħor kien hemm xejra ta' nuqqas fir-rata inflazzjoni li għaddejja mix-xahar ta' frar. Hawnhekk ħareġ li l-iżjed tnaqqis fit-12 xahar seħħ bejn Ġunju u Lulju li għadda li jfisser li din naqset bin-nofs. Iċ-ċifri tal-Eurostat juru wkoll li r-rata ta' inflazzjoni ta' Malta f'Lulju kienet inqas mir-rata tal-inflazzjoni tal-medji tal-pajjiż tal-Unjoni Ewropea fejn kienet ta' 6.1% jew nofs perċentwal iżjed minn ta' pajjiżna.